Il-permess tal-Power Station il-ġdida approvat mill-MEPA nhar il-5 ta' Diċembru kien jgħid li l-perjodu ta' monitoraġġ fuq l-effett tal-heavy fuel oil kellu jsir fi 3 xhur sa' Settembru ta' din is-sena. Imma l-ħamis li għadda l-MEPA ħabbret lill konsulenti Ingliżi li tqabdu mill-ENA Malta ġibdu l-attenzjoni li biex isir monitoraġġ sew hemm bżonn mill-anqas 6 xhur sa' Ġunju 2013. B'hekk il-MEPA kellha tipproponi emendi fil-permess oriġinali. Il-kelliem ewlieni Laburista Leo Brincat qal li din id-deċiżjoni tfisser li qabel il-Gvern itemm il-leġislatura tiegħu mhu mistenni ebda progress biex il-Power Station il-ġdida taqleb mill-heavy fuel oil għal gasoil. Bl-iskadenzi kif inbidlu, il-loġika jektajt għaliex qabel kellek illi l-konferma kellha ssir sa Settembru ta' din is-sena. Issa tgħidlek illi bit-testijiet se jibqgħu għaddejjin sa Ġunju tas-sena d-dieħla. Jiġifieri bil-Malti ssir meta ssir l-elezzjoni anke il gvern jibqa' sal-aħħar nett, l-elezzjoni tkun diġà għaddiet, nkunu għadna ma nafux jekk l-ixxu tal-heavy fuel oil ġietx risolta jew le. Leo Brincat fakkar kif meta nħareġ il-permess f'Diċembru tas-sena li għaddiet, il-MEPA mhux biss kellha tara li l-ENA Malta tagħmel il-monitoraġġ meħtieġ iżda wkoll li tfassal il-pjan biex l-impjant jaqleb mill-heavy fuel oil għal gasoil. Imma minħabba ċaqliq fid-dati issem dubji kemm il-MEPA se jirnexxielha tassigura li l-ENA Malta żomm il-kelma tagħha biex ta' Diċembru ta' din is-sena tkun lestiet l-istudju dwar din il-konverżjoni. L-inkwedani dwar dan kollu mhux kwistjoni ta' elezzjoni u mhux elezzjoni, imma dan kollu jmur kontra l-assikurazzjoni li kien tagħna GonZPN. Illi din hija sistema nistgħu nsewwu rasna illi mhix se tniġġes. U jiena ngħid għalija nibda nsaqsi lin-nifsi mela hemm xi problemi biex jridu jtawlu sal-elezzjoni nifisha.